Kif jissuktaw iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Imnarja kif nafu aħna l-Maltin, il-grupp Malti Afro-Kuban jirritornaw fi Strada Stretta għal ċelebrazzjonijiet tal-Imnarja b'xejra differenti. Al kontrarju għal dak li se jseħħ fil-buskett, bana u sfin tradizzjonali Malti, din is-serata se tkun imżewqa b'ritmi Afro-Kubani, mambo, salsa u jazz. Din hija parti minn programm ta' avvenimenti li jiġu organizzati fi Strada Stretta bilan li jinżamm l-ispirtu ħaj ta' din it-triq storika fejn kienet tindaq mużika jazz sa minn qabel l-1950. U iva hemm iktar apparti dan hemm iktar ovvjament pjanati għall-futur. Għandna programm sal-miliet. Ħoss Kubana huma magħrufa għal ħoss uniku tagħhom li jżewweġ il-mużika Kubana ma' dik Maltija. Il-grupp huwa magħmul minn 8 mill-aqwa mużiċisti lokali fil-jazz. Wara s-suċċess tad-debut tagħhom is-sena li għaddiet, din id-darba l-ispettaklu se jkun ikbar. Se tingħaqad mal-grupp ukoll Marielle Zammit li se sellef leħina lil uħud mill-melodiji l-aktar magħrufa. Assoċjata ħafna malana u provajt ninkorpora ftit lirika bl-istess spiritu tal-ispirtu pront. Adrian Gallia Lucas, perkussjonist, ukoll tkellem ma' TVM News dwar is-sabiħ tal-mużika Kubana. Kemm aħna kollha Maltin, jiġifieri, però insertajna kollha nħobbu l-mużika Kubana. Qed tifhimni u ingħaqadna. Bis-sem ta' Adrian Gallia Lucas, Adrian Brincat, Warren Gallia, Emanuel Pulis, Vinny Junior u Walter Vella, Anthony Saliba u Jose Camilleri, is-serata se tkun taħt id-direzzjoni artistika ta' Kevin Drake. Is-siltiet ta' matul is-serata jinkludu klassiċi bħal Caravan ta' Duke Ellington, Oye Como Va ta' Santana u Watermelon Man ta' Herbie Hancock fost ħafna oħrajn.